Għandha tinħatar kummissjoni indipendenti li tistudja u tirrakkomanda dwar l-ingaġġ ta' rekruti ġodda fl-armata. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika f'San Ġiljan bit-tema flimkien għal pajjiżna. Adrian Delija rrefera b'mod ċar għal każ tal-arrest ta' żewġ uffiċjali tal-Forzi Armati ta' Malta, akkużati bil-qtil ta' emigrant, u qal il-Partit Nazzjonalista jrid li ssir investigazzjoni indipendenti, awtonoma u trasparenti sabiex jiġi investigat jekk dak li seħħ setax jiġi evitat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li r-rapport tal-Ombudsman dwar il-Forzi Armati kien speċifiku u ddeskriva il-proċess tal-promozzjonijiet fl-armata bħala proċess ivvizzjat mill-bidu u li jagħti u jiġġustifika deċiżjonijiet politiċi li kienu diġà ttieħdu. Huwa qal il-ħatrit fl-armata kienu ħatrit politiċi u għalhekk anke responsabilità għandha tkun waħda politika. U trid tittieħed responsabilità. Ma nistgħux nibqgħu inħallu il-vittmi pajjiżna mingħajr ma tittieħed responsabilità. Irid jaqaf iż-żmien fejn dan il-gvern jammat il-kulħadd, inessi il-kulħadd, jixtri lil kulħadd, jipprova juri lil kulħadd illi f'dal pajjiż jgħaddi kollox. Adrian Delija qal li l-maġġoranza tas-soldati u l-uffiċjali huma nies qalbina u tal-affarijiet tagħhom u jixirqilhom ir-rispett sħiħ. Huwa qal li dan huwa ħtif serju ta' istituzzjoni tant importanti għal pajjiżna li qed iwassal qatt-tnawwir tagħha u dan meta l-Gvern Soċjalista ħataf l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Adrian Delija qal li fl-elezzjonijiet tas-Sibt li ġej il-poplu għandu ċ-ċans li jwassal il-messaġġ lill-Gvern li jrid ibiddel l-attitudni. Assikuraw illi l-Gvern ma jaħtafx il-vot tagħkom ukoll. Erfaw ir-responsabilità tagħkom. Ifmu x'qed jiġri f'pajjiżna. Tħallux illi fil-kaxxa tal-voti jidħol Joseph Muscat. Tħallux illi fil-kaxxa tal-voti jivvota minn flokom Konrad Mizzi. Iddeċidu intom law jew lem, imma kunu intom li tarfawa, kunu intom li tiddeċidu, kunu intom li tħarsu lejolitkom u tajdulhom iwa jien kontem, iwa jien iddeċidejt, mhux garrejt, mhux ilmentajt, mhux qatt id-dar biex nipponta swaba imma battidi biex innizzel li jien ukoll kontra il-korruzzjoni, kontra il-ħażin, kontra min jikkalpesta pajjiżna, kontra illi tiġi imżebilħa isem pajjiżna. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo sostna li jieħu gost li Adrian Delija qed jagħmel il-marda tal-kanċer priorità. Huwa saħaq li l-fama ta' Malta mi tajba xejn. Dan għaliex seħħew ħafna affarijiet li tabnu l-isem ta' pajjiżna fosthom il-famuż rapport Igrant. Min-naħa tiegħu id-deputat Beppe Fenekadami sellem il-memorja ta' missier ta' 3 tfal li nqatel għas-sempliċi raġuni li kien iswed. Huwa saħaq li Malta mhuwiex pajjiż sejf meta għandek ġurnalista li nqatlet, koppja anzjana li qalet xeba fid-dawl tax-xemx, pajjiż mifquħ bid-droga, u d-dim dan kollu il-Prim Ministru wer li hu maqtuħ mir-realtà. Il-kandidata tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Rosalind Borch-Knight sostniet li għandna nibqgħu naħdmu flimkien u ma naqtaw qalbna qatt. Il-Partit Nazzjonalista għandu jkun il-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Min-naħa tagħha l-MP u kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola sostniet li aħna rridu l-aħjar ambjent ekonomiku, edukattiv, soċjali u fiżiku. Nemmnu f'ekonomija li tikber u toħloq impjiegi għaż-żgħażagħ u għall-ħaddiema billi nsaħħu l-ambjent. In-nuqqas ta' serjetà mill-Gvern mhux qed tgħin biex ikollna moħħna mistrieħ dwar is-sigurtà. L-MP u kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Francis Dimek saħaq li d-demokrazija f'Malta hija medda. Muscat ħataf prattikament l-istituzzjonijiet kollha ta' pajjiżna. Huwa sostna li meta aħna kburin li nuru l-kandidati kollha għall-Parlament Ewropew tal-Labor li l-kandidati tagħhom qed jaħbuhom u qed jibbażaw fuq ritratti ta' Joseph Muscat.